Ekk, xi l li kienet tagħmel ma' qalbek, minar dubju ukoll li jista' jitkellem dwar dan minkelli ovvjament mhux e, kandidat f'din l-elezzjoni huwa deputat li ovvjament flimkien mal-deputati l-oħra fih dan il-grupp parlamentari il Laburista qed u e, impennu ħidma e, siwja ferm fl-interess tal-poplu Malti kif għal siħ il-politika u għanki kif dajem jien u dejjem nisħa fuq din il ħħġa fuq l statement Il-politika hija ta' n-nis. N-nis politiku, ċiver inti tittaraf kif ħatkun maġun biex tersa iktar lejn n-nis, xalli tifem l ilmenti u d-difikultajiet u l-problemi li għajdu l-ek u kem jista' jkun fejn dejjem u għapossibli għax ma tistax tkun. Uh, tkun dejjem uh, l ilmenti u d-difikulta jgħet ikunu dajem possibli. Meta ma jkunx possibli, jgħet jiftaħ uh, għalbu, jgħet il-verita. Allora, kemm u importanti illi nipqaw dajem ripin nis u um, uh, kif għal ġazmon sew, ġifiri -ji li jintissib il-ħin ta' kualita ma nis illi b'niedem mux biss til awlu l u taraħinti personali, għattifem, uh, li huwa fitxu u koll, imma fl-istess ħin tmur inti għanti n-nies, tmur fid-djar tan-nies, tiltaqa' mal-familji tan-nies, tmur fil-pjazzet, tmur fis-swieq, um, nar il-ħadħat pjaċir jiena fejn normalment mur il-gażin u niltaqa' man-nies li huma n-nies uh, normalment ikunu fil-gażin, imma um, nar il-ħadd ħadd ssib illi mmur nimxi mixja ma -halaşa u tiskanta nċertajt fil-ħin ta' meta ħat ibda l-qoddisa u minn minn min u minn mill minn l-estajt u minn ħireċ jemmu tibda tiltaqa ma' n-nis ta' kwalunkwe strata fil-ħajat ta' kull-jum u ovvijament toħu pjaċir tisma il-pozittif u l as pozittif. U tkun tista' ta' mill assessment denju ta' n-nisem barra x'qed uħossu u t-wassal il-messagġ u ħna na' vantax fil-Partit Laburista. Aħna partit pozittif. Partit li aħna dejjem konna minn ta' qoddim biex immexxu il ġi tal-poplu tagħna nisimgħu minn min in nies u ovvjament kif qal il-Prim Ministru Robert Abella nhar il il-pożittiv jirbaħ dejjem fuq il-negattiv. Kemm huwa importanti li dejjem naspiraw l-intenzjonijiet tagħna tal u mhux il jiena tal-aħna li aħna partit maqgħut, grupp parlamentari maqgħut, kabinet maqgħut, म. Tamam. team il ħaj kontesta fl-MPs ma u rom fil la dejjem fl-imkien, right, kandidati. <pointidentified> kandidati għal-kun. <gentle voice> <pod> <spirul> lokali u għawnek nħedġeċ ħafna aktar l-interess ta' u tal-anzjani pensionanti illi ma nitilfu, nitilfu il-wirt akkademiku, il-wirt ta' esperjenza li jipparteċupaw u koll fit meċxija tal-lokalitajiet. Għalek, inħares il-qoddim lejn in iktar kandidati em, fil, fil konsilli Lokali mal partit Laburista għallin komplu meċxu din l-idea ta' Malta fl-imkien. Għalix Malta fl-imkien? Malta fl-imkien għalix. aħna rridu li fl-imkien kolla kam aħna. l-MPs, il-Grupp Parlamentari, il-Konsilju Lokali, il-kandidati kollha. Fl-imkien. Irridu li verament Malta tkun tana biex Malta tana tkun ta' kulħadd tal-Maltin, tal-Awċin, tal-familji Maltin u Awċin, ħalli nkomplu nifirxu din il-fiduċja b'saħħitha fl-elezzjonijiet -le -ġay, li ġejjin ta' Ġunju u l ġit u l-fiduċja inqasmuh eku li l-kullħat. Bħalma etnamlu, bħalma minna fil-budget, nżidu l-pensjonijiet, namlu inizjattivi aktar edukattivi, ninvestu fil-poplu fil tana, ninvestu fil-infrastruttura. Dak, dak li tkun ripennis. Tara l-Prim Ministru, il-ġemali għaddiet, fil-diffikulta u fil-strajk tal gdiewa ma d u jmur maħħom, maħħom ħalli li jara d dak u dak huwa li jagħmel verament partit u prim ministru li huwa għarib in-nies. U għal xiex aħna l-kandidati li nirrappreżentaw l Prim Ministru tagħna u nirrispettaw u nħobbu l Prim Ministru tagħna m'għandniex nagħmlu, u nissopportjaw dawn l-inizjattivi li jagħmel hu bl-intendere li joffri mhux biss l-attenzjoni imma li mħabba lejn in-nies mal Wawċin. Jaħna Jaxna, il-xar li għadda, il raba l-rabba sena ta' Robert Abela pala prim-ministru. Ovjament, erba snin tista' tejt. Nasa fost li kar intensiv politikament, fil-istoria politika ta' l-pajis. Mindu, mindu ħatmexija, ġiviri, s sosten baqaddej, għaddejna minn min, turbolanza tal-pandemija, Sostnejna ta sostnejna d-diffikultajiet tal-poplu tana, tas-saxħa tal-poplu tana, tal-negozji tana. Ħriġna right? skemi apposta biex nħallu l-ekonomija dejja għal kem kena dawn id-diffikultajiet kolla. kollha. U sostnejna lil poplu tagħna in ġenerali, inkluż in-negozji, il-business, biex nindirizzaw l-niddefendu il-xol li l-ħaddiema ta' pajizna u l-familja ta' pajizna. Dawn ma, ma' farijiet li forse l-poplu għaddew vera ma' marridux ninsewom, marridux neħdu nin l-affarijiet for granted, il-fat li kien l-unika pajiz, right, fl-Europa, illi Malta, bħala Malta, u bħala gvern laburista, id-defendejna u koll li natu sussidju fuq l-istabilita tal-kontijiet tad dawlu l-enerġi. Mela. Dik kienet waħda importantissima dik id-deċiżjoni. Wis iżjed issa illi għal-kem l-oppożizzjoni merewna u forsi sabu l-intoppi kollha biex jaraw eh, bħalma eh, kienu jgħidulna li aħna partit u gvern illi għalisin in Wonderland u nuħol muħafna f-farijiet eh? u meta wasalna li koperajna mal-negozjanti ma man u l-importaturi tal-ikel, u għarajt, wasanna, wasanna ma' għad kbir taħħom, mal kbar gbar sabbi xijwa, fl-imkien, u għarajt, nistabbili il-prezzijiet u ikonna prezzijiet kemm jista' jkun stabli għal-poplu taħna. U ekk hija l-politika, ekk hija l-politika, ma' tibżax biex tiħu d-deċizjonijiet, ma' tibżax illi tfittex lajnuna ma' ntħatti uħor, għalli jinti tkompli s-sostni l-poplu tijak. Jena minn jaf kemna mill politiku ta' kull-jum, illi ma' l xejn u ma' nistħi xejn, mmur fuq ministeri u departimenti, għalxiex, għax xanaqbess għannis, għax dak il-persuna jixti li kollu u għandu raġun, għalek u għamportanti fatt importanti fil-politika tagħna l-inkomplu u għalhekk aħna viċin in-nies għaliex aħna ninvestu fin-nies u ninvestu fin-nies mhux mod finanzjarju biss, mod finanzjarju mod indirett ukoll. Għax hekk aħna l-investiment biex insaħħu l-infrastruttura tat-toroq tagħna. Ninvestu fl-iskejja moderni. Ninvestu fil infrastruttura issa biex insaħħu d-distribuzzjoni tal-elettriku dawnu ma kolla affarijiet ta' investiment fil pajistana li wara kollox qegħdin hemmhekk biex insaħħu il kwalità ta' ħajja aħjar għan Rej, għanna oppozizjoni sema ġezmon dokor għalis ta' b'namlu għal referenza. Forsi mux xaħġa sabi l-ħodun l opposizjoni ma tanċi ħoġa ħafna f farijiz Ma kem importanti, mo speċali f-sena, f-kontest, f biex ħanet kellu muċar appuntament elettorali importanti għal pajis. Kem importanti nifmu dak li għanna l-lum dak li l-gvern jgħet jgħadem ta' jum favur n-nies u l ideat jew innu għasta li għemminna l-oppozizjoni. Jena il ġazmont il għal-fat, għal-fat, mod pozittif, għal-fat li semma li u jgħasta l-Partit Nazjonalista. Nikkustom, għal. Kin ġentil, joh, kin ġentil. Jalla, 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 jippqo. Vekkan diħu, li għal. Nikkustaw. Nikkustaw. Dawin njiss, jena nil-taqqa maħħum t-istatijt, t-let darbit, darba darbit fil-ġumma, waqt il-parlamenti ġifiri, u t-nota, il-negativita, il-li juru, anki f-fitt diskorsin f-fusom, ġifiri. Meta jena nemmen il-li kem inizjattiva, jek kem liġi li jata tajba, għajt li hija tajba, u forsi tajt u kol kif stajna nizvilupa għahjar. Semmek, ma mux ti kritika il qawa u ti kritika u titħol fil-personali u kol. Ġifiri, jena l-oppozizjonin għalli għaw għalli, jena li interessani domni kuwa ċet namlu aħna bħala gvern, ejja u nkomplu namlu il-ġit, ejja nkunu pozittivi dejjem anki minnaħata tal-kandidati għall-elezzjonijiet il-li eja ejja nibqaw naħdmu fl-imkien, moħnemmek, moħna biex nkunu progressivi, ħalli il l-Malta tagħna dejjem impoġġuha fuq l-aqwa pedestal mhux Ewropew ta' imma dini, dini. U dikija, dikija il-metodu ta' kif aħna rridu naħdmu l-qudiem. Em, nafu u l-poplu jaf, il-poplu mux ignorant jaf, intelligenti bizzejed biex jifem. min right? Minu t min minn għatjam il-ġit, minn għatjajt il-verita għal-dak illi għatji prova jimmina l-kredibilta tal-gvern u tal-poplu tana. U dan għafuħ, ġifiri, meta tisma diskorsi tesponenti fil-kamp tal-Parlament Ewropew. Tinduna, tinduna, il-ħdura li toħroċ lejn, mux lejn il-gvern malti, lejn malta tana lejn malta tana Allura importanti, aħna moħna biss biex namlu il-ġit u moħna biss biex nifmu il-potenzjal ta'na fil-parlament u fil-grupp u fil partit il-tajjeb u l-ġit li nistaħnu ħorġu għal-ġan il-poplu tana u dubju, dana entitajiet, organizzazzjonijiet u credit trading agencies madwar l-Europa kolla. Joħorġu ratings u surveys tajbin wieħed wara li joħor fuq pajizna. Tista tista tikkritika, ikkritika, ma mhux ħad tkun kredibbli jekk tikkritika. Smajna din il-ġimgħa fuq l-aktar l-aktar rata ta' l-inqas rata ta' fl-istorja tal-pajjiżna. -ta U għalix da? Għalix ħahna bħala, bħala partitu, bħala gvern, ninvestu fil-ħaddim. Għalix? Għax, wahda mill-affarijiet il-li għamilna f'dan il-pajis barra l-ħad naħsib il-li minn fondi ewropej, għalix right? n-investu fil-infrastruttura biħom, immożajni jom im u kol biex ninvestu investu fil-rizorso maħna. U għalek t-laqna fuq pjan ambizjus fil-2013, tar-eskilling up u upskilling, għax konna nafu l-opportunitajiet ekonomiċi ħaj jimbidlu u ħaj jibqaw jimbidlu u għada iż-zazaħtana irdu mpoġuħon f-pozizjoni li l-istat akademiku taħħom un-tellet għali taħħom ikun i fuq suġġetti u teknologji ġodda bħal semmejna kemm il-darba robotika l-AI, l-intelligenza artificiali. U li huma li huma l albek ħafna u fl-aħħar mill-aħħar il-futur mhux ta' Malta ta' pajjiżna ma d dinja ġifri għad id-diskussjoni l l-AI Reċentament konsegwit l-intervista li saħret bejn il prim ministru u Elon Mask. Għivri, għajf kull-inkwa de kasteru jitħolek fil fissa, f'il-traffiku, f'il-infrastruttura, f'il-enerġija, f'il-klima, kollox. Allora kemmu importanti li nkomplu n-investu għemmek. N-investu b-mod illi zaħtana xar s-nenilu kenna stat ekonomija ġdida li kienet qed timraħ fid-dinja u sejra tajjeb li kienet il-gaming pereżempju. U aħna hemm li rridu hemmhekk irridu mmorru, aħna rridu ninvestu. Ninvestu fiż-żgħażagħ u l-ħaddima tagħna biex inħejjuhom mal futur Ħalli għadha pitada meta l-opportunitajiet jiġu, meta l investitor jiġi hawn Malta, -right? ikollu nies kapaċi, orajt, -right? illi kapaċi, nies kapaċi meta ngħidu nies kapaċi, nies tfal ta' familje mal u għawċin. u għemmek rudin investu, jiena ma' id-dajjaqni li namlu investiment fil-barranin, rajt, u l ħaddiema barranin. Imma li ksar importanti, bħalma għet namlu fil-turizmu, għek kalla rriti xarri d-dieħel ħanisimaw tal-skill card u għek, li konna kualita li l-barranin l-inġibu ikunu ħaddiema ta' li joffru edit service u edit quality Eh? fil-bucket fil-offa ekonomika tana. U dik li rridu li aħna il-barranin ikunu ambasċaturi tal-Malta ta' tana. Ta Ek jaħdmu fil-turizmu, rridu ikunu ambasċaturi tana, rridu jkunu trenjati, ikunu b'saxħitom. Ġifiri, dan u importanti li aħna nibqaw n-investu fit-tfal tana, Maltin u għawċin, ħalli laqwa opportunitajiet. Joħdu għomu dan da' nitkelmu għahna 20-25 Uh, il-gvern nazjonalista kienu investaw ġab, ġab il-Microsoft għaw Malta, ġab l-Smart City. ċinu xkienu rizultati? Kena rizorsi bizzejiet, għamminni njom il-ħakni njom il mira ta' Smart City li toħlo 5000 pik għal Malti. Okay. Rej, forsi għabdina nkaw konnu orbu ftit uh, -la dan il-program Min ardubju f'Ġunju li ġej għandna appuntament elettorali importanti. Mhuwiex elezzjoni ħata għażel il-Gvern tal-Ġurnata għal x'ofrident ninsabu f'inqas min-nofs il-leġislatura man-na importanti fejn il-Poplu Malti rrid l sitt membri Malti f'dan il-Parlament Ewropew u flimkien anka wkoll mar-wd sħiħ ta' elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Kemm importanti li l-Poplu Malti jagħmel deċiżjoni informata u deċiżjoni tajba importanti ħafna, għax wara kollox, nibdow mill-Konsillu Lokali. L-għazla, l-għazla importanti li jinti t il-dawk in nis tal-fiduċja tijak li jirrapprezentawk u li jimesċu il-lokal tijak. Allora, importanti ħafna. Il-Partit Laburista għet jahdem biex mux biex konsolida il-konsilliera il-li kienem u li għamlu l-ħidma fil-Konsilli fil-Lokalitajiet taħħom, zdaw kol, dejem nġeddu, għax ħana partijt, u għak ma tġeddiċ, bħala partijt, t-istanga biex najtek. Allora, kam u għamportanti illi dejem nġeddu. Jena persuna illi tħalt fil-Parlament, dal-axħar senten uftit, saġi firri, jena uġeddit fil-partit laburista. ħdimna fl-imkien fil-mitt idea, ħriġna bl-idea, ġodda, konna tim ġdid, u tim progressiv. U l-istess ħaġa fil-membri Parlamentari tar Ewropej rridu rridu ninvestu f-membri parlamentari Ewropej, sa' mux li jieħdu ħsieb il-lokal tagħna, imma li jieħdu ħsieb l-interessi tal-Maltin u l-Awċin. Li wara kollox ikunu dejjem hemm dejjem attenti dejjem vigilanti u dejjem jifirxu jifirxu il-sodda biex najtek, ħalli Malta verament kif deja mallimna l-perit u tofu, naf li għaw ħafna semmi għalli bħalissa li bladubju għadu moħobbu hu għadu il illi l-perit dejja mallimna li l-Malta tiġi l-ewel għabel kollu, xina l-Malta u l-Maltin tiġi verament l-ewel għabel kollu, xudin hija ħaġa li l-membri parlamentari Ewropej. Kolla li kenna pala kandidati l-lum il-ġurnata u fil passato ukoll dejjem ħadmu għallan il-l-nħarsu l-Maltin u l-Awċintana. Għalek namel-appell, kemmu importanti namel-appell l-kandidati kolla tal-Konsilu Lokali, anki kie domnik fil-Siġiewi, għamil ċoll impeccabli u ibqa sejjer kif jenti sejjer, fl-imkim ma u nawgura l-ġezmat li għat-taddeja unek u l-team formidabli ta' ta' kandidati fil-Parlament Ewropej, dejjem jamplifika, dejjem nżidu. l-lum ser fil li ħirġu kol il-kandidat oħra li hija Klodett Kandidat oħra. Welcome on board, The Mord Merrier ejja ħa naħdmu ħalli aktar u aktar voti. Mandiġ dubju, mill-kwalitajiet ta' tim il-li għanna, eja mmexu dill-idea pozittiva il-qoddim fl-imkien mal-Prim Ministru Tana Robert